Ciao, giù. Narak il-lejla. Staqsejtax se tik ix-xogħol lura? Għadni le. Mhux qed tistenna. Għax għal xej. Ġibtlek li xtaqt. U fej sejjer? Ma importax fej. Se titlaq mill-gżira? Taf sew li ma nistax. Mela xiex? Immur x'imkien ieħor. M'hemmx imkien ieħor hawn biss tista'. Nieħdu paċenzja. Għala. Tafa, la impossibbli tiġi tgħix għandi għadu kmieni wisq. Naf. Li ma nistax nifhem huwa
Għalfej tagħmel dan kollu, eh? Kull ma rrid ngħidu li rridu nieħdu paċenzja. Dak li bnejna qed ikompli jikber. U ma nafx il-fejn sejrin. Ħaġġilna wisq. Qed jikber aktar minn li fil-ħu għalih aħna tnejn. Nerġa' nsib saqajja dak. Tibżol. Jekk mhux hi, xi ħadd ieħor jagħtini xogħol. Mettu inti stess ix-xogħol qed jonqos. Ħalli fejli. Illum stess ħankellem xi nies. Ħammu nistrieħ. Le mustarat. Dak ma tafx kemm batejt. Le laqqas xejn. Batem meta ġew jiġbru ġew waqs aħba. Le Tom, le. Il-knisja vojta kienet ħadd ma ġie l-funeral. Donna, tieni ċans. Le ma ġiex. Sa jien naf mhux bħalek probabbli ma kellux ċans jaqbad ajruplan. Le ma fadalx tajtu. U għajma Tom, il-mitridin tiegħu mhux il-kappillanx kull waħda. Sabib nemmen qed tiktobhom lura. Iva dak li rid tgħid. Xej tard is-salem, mejta. Baqra ħaġġibha miegħek iħalluha ttir il dik. All right. Ciao. Ciao.
Għadek bla indirizz fiss? Le, Qiegħed taħdem. Firmaw. stammu? Ġulina, ġejt inħabbatlek. Maġla, tarit imur ix-xogħol. Le, mhux sendewmek, jiena kemm nara li kollox sewa x'inna ma narawk. Kollox U xtaqt ukoll nirringrazzjak tad-donazzjoni li tajtna, kien ċerimonja sabiħa ħafna. Ħasra ma stajx tiġi għall-fira Ma tal-parrokja. stajtx, għalet li xi ħaġa dakinhar. Ġulina, lil ta' madwarek forsi ma stax tażilhom, imma tista' tażel ma' min tagħmilha. Ismajt, nafx qed tkowsu tantu mitni. Dik nerġa' naqbadkom fuq il-post nġibilkom pulizija. Ma missom qatħel suħ lil dak, kieku għalija għadu ġewwa. Qed nafżakom. Se noħroġ ftit. Okej, nċempillek qed tiġi xogħol. Fej kont? Mort nfittex xogħol. Kollox miegħu.